għaltila b-mod kollettiv u inspirat minn Gok Mini u anki minn l-ob tajjeb ta' Carmel Busutti il-Maltin għamlu partita tajba. Għonek naraw l-ewwel gol li ġiskurjat minn Niki Salib, tieni gol rajna lil Chris Laferla jikkonkludi f'din l-azzjoni fil-kaxxa meta hemmhekk maqbuda inċerta. It-telet gol imbagħad ġiskurjat minn Carmel Busutti li ġi waħdu minn Daka il-pass. Biex imbagħad anki r-raba' gol rajna l-Carmel Busutti li għamel zigzag hemmhekk bejn żewġ plejers jiġu waħdu żdaj preferi qassam lil Joe Camilleri li dan kellu xibka volta biskorja u jagħmel l-iskor erba' b'xejn. Daħal gol ġiskurjat imbagħad mis-sostitut Charlie Sherry.